Diċembru normalment iġib miegħu il-ferħ tal-festi tal-miliet. Iżda l-qraba u l-ħbieb ta' Jean Paul Sofija dan ix-xahar fis-servizz niket. Għaddew 4 ġimgħat wara traċedja f'Kordin fejn iż-żagħżugħ Jean Paul tilef ħajtu u 5 oħra weġġaw meta ġarfet binja li kienet għadha qed tinbena. U fid-daw ta' din it-traċedja, il-Gvern għadu ċans jilmenta quddiem il-proċessi, il-ferneżija u l-attitudnijiet fil-qasam tal-kostruzzjoni li ħoloqu stess. Fis-stqarrija tad-Deputat Nazzjonalista Stanley Zammit qal li l-Partit Nazzjonalista qed jinnota b'dispjaċir li l-familja ta' Jean Paul tħallit fil-għama u l-industrija tħallit għaddejja daqs li kieku dan kien xi każ iżolat u qisu m'hawnx siti b'riski simili. Il-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern ma jistax jibqa' ċas u jinħeba wara inkjesti li jieħdu x-xhur jekk mhux is-snin u wara proċessi li jeżentaw lil min hu responsabbli minn responsabbiltajiet li jikkonċernaw is-saħħa, s-sigurtà u l-ħajja tal-ħaddiema jew nies oħra li jkunu jeħtieġilhom ikunu ġewwa jew qrib ta' siti ta' kostruzzjoni. Fil-waqt li japprezza li l-proċess biex ikunu liċenzjati l-kontratturi wasal biex jibda, il-Partit Nazzjonalista qed jenfasizza li dan il-proċess għandu jkun wieħed rigoruż, sod, ġust u trasparenti mingħajr eċċezzjonijiet u favuri. Dan fil-waqt li l-liċenzjar għandu jkun applikat għal kontratturi fl-oqsma kollha relatati mal-qasam tal-kostruzzjoni. Ir-responsabilità tal-Gvern u l-awtoritajiet konċernati li jaraw li r-rakkomandazzjonijiet f'rapporti u inkjesti jkunu implementati minnu fih biex kemm jista' jkun jonqos ir-riskju fil-postijiet tax-xogħol għaliex inkella pajjiżna se jibqa' jara vittma wara l-oħra titlef ħajjitha kaġun ta' nuqqas ta' nfurzar.